Meta wieħed jasal fil-Libja se jkun qed jiġi rikonoxxut mill-viża li se toħroġ mill-ambaxxata ta' Għal u mhux minn dik li toħroġ minn Taxbix. Dan filwaqt li passiġġieri bil-viża minn Taxbix se jintbagħtu lura Malta. Dan ħabbru r-rappreżentant tal-Gvern ta' Tripli f'Malta Hussain Musrati waqt konferenza tal-aħbarijiet fl-ambaxxata f'Għal. Għalkemm Musrati qal li m'hemmx kuntatt bejnhom u bejn il-Gvern Malti, fl-istess ħin qal ukoll li fit-12 ta' Diċembru li għadda l-ambaxxata f'Għal irċevit ittra mill-Ministeru għall-Affarijiet Barranin Malti. Fl-ittra kienu informati li l-Gvern Malti qed jirrikonoxxi iċ-charge d'affaires el-Amin. Id-deċiżjoni tal-Gvern Malti li jirrikonoxxi l-Gvern ta' Tobruk ittieħdet fid-dawl ta' direzzjoni kemm tal-Unjoni Ewropea kif ukoll tan-Nazzjonijiet Magħquda li għandu jkun rikonoxxut il-Gvern ta' Tobruk. Intant mistoqsi minn One News biex jgħidilna liema pajjiżi jirrikonoxxu il-Gvern ta' Tripli b'fixla huwa qal li l-Italja qed taħdem mal-Gvern ta' Tripli filwaqt li pajjiżi oħra qed jibżgħu u għalhekk qed iżommu lura. Mistoqsi wkoll jekk hemmx impjegati jew diplomatiċi li mill-ambaxxata ta' Għal marru jaħdmu maċ-charge d'affaires el-Amin huwa qal biss li telqu minħabba l-pagi filwaqt li ma ta' l-ebda raġuni oħra. Meta saqsejnieh jekk jaqbilx mal-aħħar attakk li sar f'Sirte fuq nies b'reliġjon Nisranija, huwa qal li l-ġurnalisti u l-midja internazzjonali ivvintaw dawn ir-rapporti filwaqt li offra lil ġurnalisti preżenti titjira u akkomodazzjoni sabiex imorru il-Libja u jaraw bajnejhom is-sitwazzjoni. Sitwazzjoni li skont Musrati hija 100% sigura. Intant qabel ma ġiet fit-tmiem għall-konferenza daħlu fil-Kamra numru ta' Libjani illi weġġaw fil-konflitt tal-Libja fl-aħħar xhur u li jingħataw kura f'Malta. Hawnhekk huma rringrazzjaw lill-Gvern Malti tal-għajnuna illi tom.